Sitt karozzi nqerdu għal kollox wara li mifhum li tqabdu apposta fi triq il-wied f'ħal Qormi. One News insab informat li dawn il-karozzi kollha kienu lesti għal beħ. Il-pulizija ġew informati b'dan il-ħruq għal ħabta tal-4 ta' filgħodu u minnu fih marru l-pumpiera tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili sabiex jikkontrollaw in-nirien. Is-sitt tal-karozza spjega ma' One News li huwa kien iżomm dawn il-karozzi fi spazju mogħti lilu mir-residenti tal-madwar biqbil magħhom. Spjega kif huwa qam b'ħażda meta rfuh mill-assa tal-pulizija x'kien ġara. Kont fit-3 ta' filgħodu, normali u ħriġt mid-dar xemmejt rieħa ta' ħruq. U smajt jisom ġiet tfaqqijat bħal bombi tal-festa, ċempilt il-mara x'kienet xogħlet tila fejsan bassinet tilgħodhom għaddejjin bil-festa. Jien, għalt li diġa, għalt li għodu 3:09 fil-għodu, għed t-lijwam. Jena sajjer matri, ċemplu li mill-lasa, għalli ġon korti setlu iwa, għalli għax ħarqu l-ek karozzi. Kif għalli ħarqu l-ek karozzi, għetlu għadibdew t-ċajtaw dal-għodu għetlu għas b'sarta. Għalli salas għalli għax irriduk. Kif għata ċempil tarġet għalli ma għassa taħar ormi, arġajt inżil, ġajt għawnek, mbsibdi l-istraġi bil-karozzi mqabdinu. Milli nipparkjuhom xi sena hawnhekk. Qatt ma kelli problemi ta' xejn. Ma tista' tagħmel xejn, ma tista' salva xejn minnhom hu. Ma tistax tagħmel mod ieħor li hemm issa. Intant dwar il-każ infetħet inkjesta maġisterjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.